Jiena Jeremy Kassar, ir-raba' ġenerazzjoni tal-familja tiegħi Kassar, familja Kassar, li nasa fil-business tal-inbit, xogħol tal-inbit iktar minn 100 sena. Jeremy, tirrakkontaħilna l-istorja? Iva, l-istorja hija storja twila minn meta bdejna sal-lum għaddew ħafna snin. Issa din iktar minn 100 sena, il-Bużnannu beda ma kellux flus biex jibda l-business li kellu bżonn u rrid jikkreja. Il-missieru kien jibża li jidħol fix-xogħol tal-inbit għax dak iż-żmien kien hemm ġa ħafna wineries oħrajn li kienu stabiliti li kienet jagħmlu l-inbit bħal Dakutrus u kien hemm oħrajn. Però il-Bużnannu li minn meta kellu 16 sena rrid bil-fors jidħol fis-settur tal-inbit. Però missieru għallu xiex ħan nibdew dal-business, m'għandniex biex nibdew. Għalli jekk ma tħallinix nikkrew nibda dal-business, għalli kollu bżonn insifer u nibdih x'imkien ieħor. U missieru għallu le, għalli jekk titlaq ħatħallina waħedna. U ġa kellu l-business żgħar tagħhom li kienu jbiegħu il-karawett. Ġu propja beda jaħdem meta kellu 10 snin. Ġifieri dejjem dak iż-żmien kienet normali. Llum ma tantx issiba żmien differenti. Però meta kellu 10 snin kien ibih il-karawett, u mbagħad beda jaħdem mat-tiju tiegħu li kienet jgħinu anke fix-xogħol tal-inbit biex fin-negozju propja kienet jgħalmu. U l-Bużnannu kellu talent biex jagħmel hada x-xogħol, kien bravu fin-negozju, kien kapaċi, ma kien jibża minn xejn, kellu dak it-tip ta' karattru, ir-riskju kien joħodha, u fil-fatt irriskja ħafna tefa' kollox f'dan ix-xogħol u biex jibda jimporta l-inbit u mbagħad beda fil-produzzjoni, beda bħala wine merchant l-ewwel snin, u mbagħad daħal fil-produzzjoni. U sa dan it-tant kien hemm l-ewwel gwerra dinjija u x'hekk? Dik kien għadha kif spiċċat l-ewwel gwerra, kien għadna kif riġġa minnha. Kien għadu żgħar kellu l-enerġija kollha fid-dinja, ma kien jibża minn xejn u anke it-tfal tiegħu kollha kienu jgħidu dik tisaqsih fuq kif kien meta kien iżgħar, kien għallu kien avventurus u kien jħobb is-sfidi. Nista' ngħid mhux storja unika tagħna, għax wieħed forsi jisma' lilna nitkellmu. Tajt huma biss kienu hekk le, ovvjament kull min irid jieħu ċertu sfidi dak iż-żmien kellu bżonn dak it-tip ta' kuraġġ u hemm ovvjament familji oħrajn Malta li għandhom l-istess ċirkostanzi li fejn bdew businesses bid-diffikultà, għadna sal-lum naraw businesses żgħar li jibdew mix-xejn u n-nies jikkreaw imperu żgħar jew kbir skont kif jiżviluppa x-xogħol. Allura meta hu kien beda kienet sfida kbira. Kellu l-għajnuna ta' Dakutrus dak iż-żmien, kien jgħidulu Gianni l-Grik, u l-Bużnannu kien intervistat fuq TVM ħafna żmien ilu, issa naħseb xi 20 sen ilu. U fejn kienet jirrakkonta l-istorja tiegħu u kien jgħid li dak iż-żmien il-Dakutrus kien jgħinu biex jibda għax kien raħu żgħar, kien selfu xi btieti biex jibda jagħmel l-inbit u b'dak il-għajnuna kiber minn sena l-oħra dejjem kienet jikber. Sal-punt, ovvjament kellu familja, 8 tfal, għandu kellu tifel wieħed li dak iż-żmien kien tifel li kien jieħu ir-responsabilità tal-business, dak kienu tradizzjoni ta' dak iż-żmien. Ġifieri kellu tifel u mbagħad kollha bniet l-oħrajn? Yes, aha. U Joe kien it-tifel tiegħu, Joe kien bravu akademikament u kapaċi. Kien rrid isir tabib Joe. Kien rrid isir tabib u beda jistudja biex isir tabib.
biex imbagħad nannu rrid li jsir tabib, però hu ma rridx, rrid isir onologu. Ġewwa l-onologu huwa il-professjoni tal-winemaker kif jgħiduha bl-Ingliż. Però t-titolu Franċiż jew Taljan onologu huwa dak il-professjoni li tistudja għalih u jien mar l-Università f'Perugia l-Italja biex jistudja. Ġie lura, ovvjament mar mill-ewwel jaħdem ma' missieru u għenu biex jikabbar il-business. Minn dak iż-żmien, ovvjament, bdew jinbidlu l-affarijiet issa daħal enerġija ġdida. Sadattant, sakemm it-tfal kienu żgħar, kien ġiet it-tieni gwerra. U żmien diffiċli kif jgħidha hu fil-kliem tiegħu, it was do or die, ġifieri jew kont tibqa' għaddej jew kont titlef ħafna minn dak li kombinejt matul is-snin. Fil-fatt hu kellu vantaġġ għax kien bażat bħal qormi, hu minn ħal-qormi kien. U kien magħruf bħala l-imbit tagħna kien magħruf bħala tal-Anġli. Tal-Anġli. Għax il-logo tiegħu kien kellu daw l-Anġli fuqhom. Fin-nofs kienet Anthony Cassar and Son, għax Anthony kellu tifel Joseph. Fuq dak il-logo kellhom daw ġiex Anġli u kien magħruf bħala tal-Anġli. U minn ħal-qormi kien jagħmel id-distribution tal-imbit madwar Malta kollha. U kellu dak il-vantaġġ fejn ħadd ieħor fil-gwerra kien fuq il-port. U min kien fuq il-port kienet ibagħti ħafna iktar. Kien hemm min kellu jagħlaq, hemm min probabbilment baqa' għaddej, però kellu vantaġġ kbir. U kif kont qed ngħidilkom qabel kien jirriskja. Xorta kien idur meta rrid u meta kien hemm bżonn biex ibih l-imbit. Ġifieri sa dan it-tantu baqa' attiv ħafna fl-operat tal-negozju. U n-nannu tiegħek li jiġi ġew u xejn. Kien għadu żgħir, però ovvjament kienet jieħu l-interess. Kienet jieħu interess. Biex imbagħad meta spiċċat il-gwerra spiċċa kif kien għajtu kien spiċċa jisu l-ikbar wieħed fl-imbit f'Malta. Ġifieri minn sitwazzjoni devastanti bħal tieni gwerra li kienet naħseb l-iktar mument diffiċli għal Malta fl-istorja tagħna u ħareġ minna ħafna iktar b'saħħtu. Wara dik ovvjament it-tifel beda jikber u dak meta mar biex jistudja barra u studja l-onoloġija u meta ġie lura daħal mill-ewwel fix-xogħol u beda jibiddel anke mod kif kien isir l-imbit. Allura minn mod kif bdieħ missieru kif kompliħu kien hemm żvilupp ta' ċertu kwalità. Ovvjament il-prassi, l-teknoloġija, beda jinvesti ħafna fit-teknoloġija biex l-imbit isir aħjar b'ċertu prassi iktar state of the art. Kif ħada il-bużnannu li daħal it-tifel u kien hemm dan it-tibdil kollu? Milli naf jiena u kif jgħidili missieri kien iħobbu, tant kien jirrispettaw xulxin. Karatteri differenti, però n-nannu tiegħek kien karizmatiku ħafna, kien iħobbuh in-nies, kien iħobbuh ħafna bħala persuna. Kien jaf fin-negozju kien kapaċi ħafna, però karatteri l-iktar ħaġa b'saħħtu li kellu parti ta' intelligenza li kellu kien il-mod u maniera kif kien imur man-nies. L-impjegati u kull min kellu x'jaqsam miegħu dejjem tisma' lin-nisma' jiena llum affarijiet tajbin ħafna fuqu. Kellu dedikazzjoni kien iħobb ix-xogħol, il-business ikkrea missieru u rrid jieħdu f'direzzjoni fejn niġbdu iktar lejn il-kwalità. U l-papa tiegħek imbagħad kif daħal fix-xena? Fil-fatt mhux il-papa tiegħi biss, però il-familja kellu familja kollha sa ċertu punt. Għax il-papa kellu 7 tfal. Wieħed minnhom mar jistudja l-onoloġija
Franza. Xaħat ieħor Henry li kien kellu fissazzjoni fil-inġinerija, Edward li kien fil-marketing u l-papa kien jisu overall ma' mod partikolari kapaċi ħafna fil-negozju. Kollak jisom studjaw u setaw jikontribwixxu lejn il-tkabbir tal-negozju. Family business, soltu set-up li kien ikun hemm dak iż-żmien very normal. Illum tismaħħa ħafna inqas. Min-naħa tiegħu papa li rrid jagħmel u li għamlu flimkien biex l-imbit ikompli jiżviluppa lejn kwalità. Il-produzzjoni ma jibqax kif kien ħadha n-nannu kienet iktar lejn teknoloġija u tista' tgħid fuq livell industrijali kien hemm dejjem teknoloġija state of the art. Missieri kien ġibet lejn ħafna iktar lejn il-estate wines. Estate wines huma dawk l-imbejjed li tipproduċi minn estate partikolari, tajt għandi għalqa, per eżempju, ta' 10 tmiem, 50 tamna, u tipproduċi imbit partikolari minn hemmhekk tirrifletti li jekk li għajdu l-Franċiżi t-terroir. U beda b'dik il-konċett dak bdewa fis-70s, kienu sar l-ewwel plantations tal-Cabernet Sauvignon f'Malta. Fil-fatt aħna konna ħriġna bil-Cabernet Sauvignon fil-1974, l-ewwel sena li hemm varjetà internazzjonali. Apparti jekk ovvjament kien hemm il-varjetajiet Maltin ma' Ġellewża Argentina li huma għadhom sallum pjantati madwar mħawlin ma' Malta kollha. Sa dan it-tant inti kont għadek żgħir, meta kienu għaddejjin dawn l-affarijiet kollha fin-negozju l-papa tiegħek baqa' jkattar il-negozju li kien beda il-Bużnannu, inti tfulitek imbagħad kont trabbejt fin-negozju, kont taf li se tidħol fin-negozju? Jiena le, għal-bidu ma kellix interess daqshekk, għal-l-unika raġuni għax ma kontx bbażat f'Malta. Kont missieri batni l-iskola ta' meta kelli 12 sena. Għamilt boarding school hemmhekk u ġejt lura meta kelli 25. Fil-fatt meta ġejt lura qasajt nitkellem kelma bil-Malti. Allura meta nagħmel xi żball bil-Malti tkunu tafu għalfejn. Qed titkellem Malti tajjeb però. Qed nagħmel mill-aħjar. Minn dak iż-żmien quddiem bdejt nitgħallem il-lingwa, isa lingwa ġdida li kienet. Tħalt fin-negozju mal-ewwel meta ġejt lura? Le, fil-fatt qabel x'ismu ma ġejt lura kont għamilt żmien naħdem ftit Franza u għamilt università viċin il-Bordeaux. Hemmhekk fej rajt il-kultura tal-inbit ta' kif għandu jkun. Il-Franċiżi, Italjani, Spanjoli inklużi. L-Ewropa għandha issa kultura sabiħa tal-inbit. U kontet nara li hija xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa li forsi nista' nieħu lura mill-esperjenza tiegħi, forsi nagħti xi ħaġa lura lejn il-business tagħna, lejn is-settur agrikolu u tal-inbit ġo Malta. Spiċċat l-università, ġejt lura u bdejt naħdem ma' familja oħra, mhux fl-inbit, settur totalment differenti. Għamilt sena naħdem magħhom u Taqqa waħda kienu ċempluri biex niġi naħdem mal-kumpanija. Kienet sena importanti għalli dik is-sena. Nexxieli naħdem ma' family business ieħor li kienet ukoll stabilita u tista' tħares li anke mill-puntu di vista bħala impjegat li inti qed taħdem mal-familja. X'inhu l-punti importanti meta inti mbagħad tiġi biex tmexxi l qudiem li tħares lejhom. U kienet esperjenza tajba ħafna, però mbagħad wasal iż-żmien li biex nidħol mal-familja. Finalment minn dakinhar sar ħafna żvilupp fix-xogħol li għamilna fl-aħħar. Sar li mal-familja naħdem f'dan ix-xogħol 20 sena. L-għan tiegħi kienet li jekk jiena għandi responsabilità
fil-ġenerazzjoni tiegħi li l-business biex meta niġi biex naddija il-5 ġenerazzjoni li naddija f'kondizzjoni aħjar milli rċevejta li tagħmel il-pass tiegħek fil-karriera tiegħi fil-business għall-familja tiegħi li inti tipprova tagħmel mill-aħjar u tisfrutta ovvjament il-business għall-aħjar li tista'. Pjan ta' suċċessjoni bdejt taħdem fuqhom? Inħossni żgħir s'issa, ġifieri għadni 45 sena le. Bibda mod għatfadar. U tfal tiegħek għadhom żgħar? Saqsini 10 snin oħra, forsi kolli idea jar. Però tant hemm x'tagħmel mod partikolari bħalissa, dejjem ikollna idea ġdida xi inbit ġdid u dejjem tħares lejn quddiem u tieħu pjaċir taħdem. Għax il-xogħol għandek m'għandux ikun neċessarjament sforz ma tieħu pjaċir taħdem. Labor of love. Labor of love. U l-inbit huwa ngħidu vocation. Jekk inti jew tħobbu jew għandek il-passjoni bħall-arti, jekk m'għandekx dak il-passjoni naħseb li x-xogħol mhux se tagħmlu daqshekk tajjeb. Artist m'għandux il-vocation biex ipinġi jekk ma jkunx minn qalbu qed jagħmel dan ix-xogħol aħjar ma jagħmlux. Fil-fatt intom bħala negozju tissapportjaw ukoll l-artisti Maltin. Iva, minn l-ewwel sena meta Envin Cremona kien għamilna label ta' wieħed mill-inbejjed tagħna back in the 60s. Illum, minn dakinhar sal-lum, naħseb sponsorjajna fuq xi 300 exhibition, at least. Kull min jisaqsina xi forma ta' imbit tal xi sponsorship ta' xi art exhibition, jiena dejjem ngħidilhom iva, nisponsorizza mod partikolari l-artisti Maltin. Għax jiena Malti, gburi li jien Malti u gburi biex ngħin l-artisti Maltin biex jikomplu jkabru dak it-talent sabiħ li għandhom. Grazzi Jeremy, 50 minuti ħadna vjaġġ ta' il-fuq minn 100 sena. Naħseb intom it-telespettaturi bħali interessajtu ruħkom, jiena qatt kwieta nisma' lil Jeremy jirrakkonta l-istorja tan-negozju tal-familja tiegħu. ċerta li meta tkunu qed tferraw jew tiġorbu xi tazzambit se terġgħu tiftakru f'dan l-episodju ta' Wirtu Eredi. Ħanħallikom għal ftit momenti ta' pubbliċità, però erġgħu ejjew lura għax għandi ħafna aktar informazzjoni għalikom. Narakom.